John Henry Newman twieled f'Londra fil-21 ta' Frar tas-sena 1801 u kien wieħed minn 6 ulied. Interessanti il-fatt li għalkemm iktar tard naraw li ser jikkonverti u jsir Kattoliku, ħaddan il-fidi Kattolika, il-familja tiegħu kienet b'dan il-mod. Missieru kien ħabriki fiħdan il-Komunjoni Anglikana li allura hija fera tal-Protestantiżmu li jara fil-bidu tiegħu lir-riforma tas-seklu 16 u ommu Ġemajma kienet imnisla minn Ugonotti Franċiżi. Forsi għal dawl tal-istorja tajjeb li ngħidu li fil-qosor l-Ugonotti kienu dawk il-kavallieri Franċiżi jew aħjar soldati ta' linja kalvinista fi Franza fis-seklu 17 u anke 18 illi kienu ħalfu biex ngħidu li jiġġieldu kontra l-fidi Kattolika. Interessanti dan il-kontrast, minn hawnhekk minn dan din il-familja ta' missier Anglikan u ta' nisel Ugonott, u allura ta' nisel Kalvinista, jitwielet Newman. Fit-tfulitu, minħabba li missieru kien imdaħħal fil-Knisja Anglikana, Newman irċieva edukazzjoni nisranija b'aċċent Anglikan, kif wieħed jista' jimmaġina. Mhux hekk biss, tajjeb ngħidu li l-Anglikaniżmu għalkemm huwa isem wieħed imma jirreferi għal realtà li hija varja li għandha ħafna uċuħ, mhijiex realtà waħda imma għandha ħafna uċuħ, ħafna interpretazzjonijiet. Allura inti għandek il-High Anglicanism jew High Church of England li hija allura dik il-Knisja Anglikana li fil-liturġija u anke fit-teoloġija sa ċertu punt toqrob lejn il-Knisja Kattolika, u għandek il-Low Church li hija iktar protestanta, allura għandek enfasi iktar kalvinista. Fin-nofs, imma b'xaqliba iktar l-endin tal-aħħar għandek dak li bl-Ingliż ngħidulu the evangelicalism, l-evangelikalizmu, ġifieri dak li aħna nsejħulhom il-knejjes evangeliċi. Newman fit-tfulija tiegħu biex ngħidu hekk ġie wiċċ imwiċċ mal-Anglikanizmu fid-diversi uċuħ tiegħu, imma kien qabad linja Kalvinista. Fit-tfulitu, jew ħanejdu hekk iktar fil-bidu tal-adolescenza tiegħu, Newman kien aktar bniedem li jfittex il-verità fil-fond. U allura fl-istudju li jagħmel tal-filosofija fl-iskola ta' Ealing u daħal fil-fond u anke kien iħobb ħafna jaqra ngħidu aħna lil David Hume li għall-argument lanqas kien bniedem li ħaddan il-fidi, ma kienx bniedem reliġjuż, kien bniedem pjuttost li tbiet mill-Kristjaniżmu. U allura Newman meta kienu jistaqsuh l-opinjoni tiegħu kien jgħidilhom jiena bniedem virtuż imma mhux reliġjuż, ġifieri bniedem li nfittex li ngħix ħajja tajba, ma mhux daqstant li nkun bniedem reliġjuż. Dan ma jfissirx illi ma kellux l-ispiritwalità tiegħu, pjuttost kien bniedem f'riċerka. Sa minn tfulitu, bikri fit-tfulitu, kien bniedem illi ħaġa jismaħħa imma jerġa' iqisha, jeżinha għal darba, darbtejn, tlieta. U kien f'dan l-ambjent illi Newman biex ngħidu hekk beda jfittex diġà sa minn bikri il-verità. Speċjalment iktar u iktar meta beda l-istudji tiegħu f'Oxford li kellhom iwassluh biex jiġi ordnat bħala kjeriku, jiġifieri bħala saċerdot fil-Knisja Anglikana. Din il-Knisja illi kif ħafna jafu, infakkar biss, kienet imwaqfa biex ngħidu hekk mill-Reġina Eliżabetta l-ewwel bint ir-Re Neriku 8. Neriku 8 ħafna jirrikonoxxuh bħala l-fundatur tal-Knisja Anglikana, fil-verità mhux hu imma hija pjuttost bintu Eliżabetta l-ewwel u huwa ir-Re Edwardu 6 il għaliex Neriku 8 kull ma għamel dbiet mill-Knisja Kattolika ta' Ruma. Imma xorta kien minn għalih li qiegħed membru tal-Knisja Kattolika fl-Ingilterra li tagħha ipproklama lilu nnifsu il-kap, imma mbagħad kienet bintu Eliżabetta l-ewwel li biex ngħidu hekk għamlet it-twaqqif formali tal-Anglikanizmu kif nafuh illum il-Knisja Anglikana li allura mhux biss ma tirrikonoxxix lill-Isqof ta' Ruma lil Papa bħala il-kap suprem tagħha imma wkoll li tvarja li titbiet xi ftit jew mill-Kattoliċiżmu f'dik li hija liturġija u f'dak li huwa tagħlim, f'dik li hija teoloġija. U dan qed ngħidu biex nifhmu f'daqsxejn waħda xi fisser tkun Anglikan fl-Ingilterra fil-bidu
tas-seklu 19, ġifieri fl-era tar-rejiet bl-isem ta' George qabel ma fl-1837 imbagħad telet fuq it-tron ir-Reġina Vittoria li damet 64 sena tirrenja u allura dak huwa iż-żmien Vittorjan li ħansemmuh bil-forsi jridu nsemmuh il għaliex Newman pratikament għex tul il-firxa ħajtu tinferex fuq il-medda tal-era Vittorjana għax imbagħad kif ħanaraw miet fl-1890 jiġifieri pratikament 11 sena biss qabel ma ġiet fit-tmiema din l-era Vittorjana. U dan huma punti importanti li nsemmuhom diġà għaliex hawnhekk irrid ngħid u nagħlaq bija illi ma kienx faċli għal ċittadin Ingliż tas-seklu 19 li jiddeċiedi li jsir Kattoliku. L-istorja turina illi kemm fis-seklu 19 u saħansitra anke fis-seklu 20 diversi konvertiti li għamlu l-mixja, għamlu l-vjaġġ mill-Knisja Anglikana għall-Knisja Kattolika batew ħafna u ħansemmi din biss bħala eżempju ħafna minn dawn il-konvertiti kienu jispiċċaw jitilfu il-ħbiberija tal-familjari tagħhom stess. Għaliex li ssir Kattoliku u ma tibqax Anglikan f'dan iż-żmien fl-Ingilterra kien ifisser li qed tiċħad mhux biss il-fidi ma saħansitra l-identità Ingliża tiegħek minħabba rabta tant intima li jnexxilhom jibnu matul is-snin l-Ingliżi u l-Knisja Anglikana bejn the Established Church, jiġifieri l-Komunjoni, il-Knisja Anglikana u l-Istat Ingliż. U f'dan id-dawl li l-qudiem ninterpretaw u nifhmu aħjar is-sofferenza, is-sagrifiċċju, il-vjaġġ spiritwali profond imma tassew qiebes li jgħaddi minnu iż-żagħżugħ u kjeriku Anglikan John Henry Newman.